200,000 euro. Dan huwa l-ammont ta' mħatra li nżammu fuq il-partita bejn Norveġġja u Malta f'Ġunju tas-sena 2007. Żvela dan il-President tal-MFA Norman Darman Indemajo waqt konferenza tal-aħbarijiet brabta ma' sentenza ta' nhar il-ġimgħa li ssospendiet lill-futboler Kevin Sammut 10 snin mill-futbol. Kevin Sammut qed jgħid li huwa innoċenti. Darman Indemajo jgħid hekk. Nirrispetta li Kevin qal li huwa innoċenti li ħajamel appell, nawguralu l-appell li l-affarijiet imorru kif jixtiequ. Darman Indemajo qal li l-MFA ħalset it-titira ta' Kevin Sammut biex nhar il-ġimgħa li għaddew imur l-Iżvizzera jiddefendi ruħu u qal li issa l-każ tal-partita Norveġġja kontra Malta jinsab magħluq. Dan huwa inċident li bħala MFA żgur maħniex kuntenti bih. Is-sentenza issa saret li għalija ħadd pjaċir li għalmenu tajnila rasa biex inneħħu l-ispekulazzjonijiet u l-allegazzjonijiet li kien qed isiru in the meantime. Skont Darman Indemajo l-MFA xogħol għamlitu meta din għaddiet l-evidenza kollha li kellha kien sta l-UEFA li mbagħad toħroġ bis-sentenza għal Darman Indemajo. Il-logħba bejn Norveġġja u Malta kienet tal-UEFA u mhux mill-kampjonat Malti u għalhekk l-MFA ma setax tkompli tipproċedi kompla Darman Indemajo. Il-President tal-MFA qal li jinsab konvinti li l-logħba Norveġġja kontra Malta kienet imbabsa u fl-opinjoni tiegħu kien hemm iktar minn plejer wieħed involut fil-każ ta' korruzzjoni f'din il-partita. Jiena konvint li l-logħba Norway Malta kienet fixed. Issa, min kien involut? Kemm kien hemm players? U kien hemm iktar minn plejer wieħed. Le, jiena qed ngħid illi probabbilment kien hemm iżjed minn plejer wieħed. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet intqal li f'daw il-jiem se ssir talba lil FIFA biex is-sentenza ta' 10 snin sospensjoni lil Kevin Sammut ikollha effett kullimkien. Norman Darman Indemajo jibża li minkejja s-sentenza ta' nhar il-ġimgħa sena u nofs wara li faqqa l-każ. Il-verità ser tibqa' ma toħroġ qatt u ħafna mistoqsijiet ser jibqgħu mhux imwieġba.